skem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne il-ħamar fiġ jizda joġobni li ħerġaluna nitri ħazina u jibda Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. In-mulej ma'kom. Biex tiċċelebraw din il-laqa mal-mulej permezz tal-kelma tiegħu u permezz tal-ikla tiegħu innatfu qalbna billi narfu l-ħtijiet tagħna u nitolbuh maghfra. Int salvazzjoni ta' min jittama fik, mulej ħnina. Kristu, int id-dawl tagħna, Kristu ħnina. Int ilena tal-qaddisin kollha, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-udisa din nofruha għal ruħ Leli u Carmena Vella u Jason Vella. Nitolbu. O Alla, bil-grazzja tiegħek li ma bħala aħna nistanew b'kull barka. Atina li nwarbu li moddi tagħna u ninbidlu f'bedni ġodda ħalli nitħejjew tajjeb għas-saltna glorjusa tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu sidna li miegħek jgħix fi salta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien ikkundannaw lil Sużanna għal-mewt. Imbagħad Sużanna bajda kbira qalet: Alla ta' dejjem, int li tara kull ma hu moħbi, li tkun taf kull ħaġa qabel ma sseħħ. Inti taf li dawn taw xhieda falsa kontra tiegħi. Ara, issa semmut, u minn dak kollu li fil-ħażen tagħhom qalgħu fuqi jiena m'għamilt xejn. U Alla sema t-talba tagħha. Huma sejrin bija għal-mewt. Alla qajjem l-Ispirtu Qaddis ta' daqsxejn ta' żagħżugħ jismu Daniel. U dan qabad jgħajjat u jgħid: Jien m'għandix ħtija tad-demm ta' din il-mara. In-nies kollha daru jħarsu lejh. Dan x'diskorsu tiegħek qalulu. U ħareġ f'nofshom u qal: Nies ta' Iżrael, daqshekk intom boloħ tikkundannaw waħda minn ulied Iżrael bla ma tqisu xejn u bla ma tfittxu li tarfu is-sewwa? Erġgħu lura fejn isir il-ħaq għax dawn taw xhieda falsa kontrija. Minnu fih kulħadd reġa' lura u l-anzjana qalu lil Daniel: Ejja oqgħod f'nofsna u għeddilna li għandek tajt. La darba Alla tak il-ġieħ ta' anzjan. Daniel qalilhom: Ifirduhom u beduhom minn xulxin, ħalli narbilhom jien. U firduhom minn xulxin. Daniel sejjaħ wieħed minnhom u qallu: Int li xjieħ fi ħżunitek sa fl-aħħar dnubietek tal-imgħoddi laħquk. Dawk id-dnubiet li għamilt meta kont taqta' sentenzi inġusti, meta kont tikkundanna nies bl-ħtija u teħles lil ħatja, meta l-mulej qal toqtolx lil min hu bl-ħtija u l-bniedem sewwa. Issa ħajdli ftit, jekk tassew rajta, x'siġra kienet dik li qbadthom taħta flimkien? U qallu: Taħt siġra tad-deru. Qallu Daniel: Sewwa, b'din il-kidba tiegħek ġibt il-ħsara fuq rasek stess, għax l-anġu ta' Alla diġà għandu l-ordni minn Alla
biex jiġi jaqsmek minn nofsok. Imbagħad lil dan warbu u ordna li jġibulu lill-ieħor. Qallu, ja nisel il-Kananin u mhux mill-Lut, il-ġmiel amik u l-passjoni ħassitlek qalbek. Hekk kontu ġibu ruħkom mal-bniet ta' Iżrael, huma kienu jibżgħu minnkom u joqogħdu għalikom. Iżda waħda minn uriet Ġuda ma għaditx aħżunietkom. Għajdli, mela, x'siġra kienet dik li qbadthom taħta flimkien? U jieġeb, taħt siġra tal-ballut. Qallu Daniel, sewwa, intu koll b'din il-gidba tiegħek ġbidt il-ħsara fuq rasek stess. Hemm l-anġlu ta' Alla diġà qiegħed jistenna bix-xaħbla f'idu biex jaħanxlek minn nofsok, ħalli bekk jeqritkom it-tnejn. Imbagħad il-ġemma kollha għajtet bleħen wieħed u birku lil Alla li jsalva minn min jittama fih. U l-kor daru għaż-żewġ tixjuħ, għax bi klimhom stess ikkundannaw lilhom infushom biex xhieda falsa li taw. U għamlulhom bħalma huma bil-ħażen ta' moħħhom riedu jagħmlu lil ħadd ieħor u hekk imxew fuq il-liġi ta' Mosè u qatluhom. Dakinhar demm l-innoċenti kien salvat. Il-kelma tal-mulej. Għaj l-Alla. Ma nibżax mill-ħsara mulej, għax inti miegħi. Ma nibżax mill-ħsara mulej, għax inti miegħi. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni, f'merat kollha ħdura jqiegħdni, dejn l-ilma fejn istrieħ jaħodni, hemm u jrejjaqni. Ma nibżax mill-ħsara mulej, għax inti miegħi. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi f'wid mudlam, ma nibżax mill-ħsara, għax inti miegħi, il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma jwensuni. Ma nibżax mill-ħsara mulej, għax inti miegħi. Int tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Ma nibżax mill-ħsara mulej, għax inti miegħi. Miegħi, iva, jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nagħammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Ma nibżax mill-ħsara mulej, għax inti miegħi. Inqumu għall-Evanġelju. Glorja u tifħir lilek Kristu. Jien id-dawl tad-dinja, jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn l-għolja taż-żebbuġ imma għadna qabel is-sebt F'dak iż-żmien Ġesu qabad ikellem lill-Fariżej u jgħidilhom: Jiena id-dawl tad-dinja. Min jiġi warajja u jimxi fid-dlam, ma jimxix fid-dlam, iżda jkollu id-dawl tal-ħajja. Qalulu l-Fariżej: qed tixhed int għalik innifsek, mela x-xhieda tiegħek mhijiex minna. Weġġibhom Ġesu: U wkoll kieku kelli nixhed jien għalija nnifsi, ix-xhieda tiegħi kienet tot, għax jien naf minn fejn ġej u fejn sejjer, imma intom ma tafux minn fejn jien ġej jew fejn sejjer. Intom il-ħaq tagħkom tagħmluh ta' bnedmin li intom, imma jien ma nagħmilx ħaq minn ħadd, imma kieku kelli nagħmel ħaq jien
il-ħaq tiegħi kien ikun sewwa għax jien minniex waħdi imma miegħi għandi il-Missier li batni. Issa fil-liġi tagħkom hemm miktub li x-xhieda ta' 2 tot. Hemm jien li qiegħed nixhed għalija nnifsi u hemm il-Missier li batni li hu wkoll qed jixhed għalija. Missierek fejn hu saqsewh weġibhom Ġesu. Intom la li ma tafu u lanqas il-Missier. Li kieku kontu tafu lili, kontu tkunu tafu lill-Missier ukoll. Dan kollu Ġesu qalu fit-teżor, huwa u jgħallem fit-tempju. U ħadd minnhom ma qabdu għax is-sija tiegħu kienet għadha ma waslitx. Il-kelma tal-mulej. Għad tiċċelebrajtu xi festa fid-dlam? Ikelkom birthday jew anniversarju fil-familja? Tistgħu tiċċelebraw fid-dlam? Iva jew le? Iva, fid-dlam? Laħi maxmar id-dar. Mela, għaliex il-Vanġelu tal-lum jurina li Ġesu huwa d-dawl. U fl-ewwel kapitlu ta' San Ġwan għandna ħafna affermazzjonijiet, jiġifieri dikjarazzjoni ta' Kristu x'inhu: id-dawl, il-ħajja, l-ilma, il-kelma u l-bqija. U llum għandna d-dawl. U għaliex id-dawl huwa jum ta' festa? Hemm kanzunetta Taljana tal-Knisja fejn tgħid la vita è una festa. Il-ħajja hija festa. U tkun festa għal dak kollha li jgħixu fid-dawl ta' Kristu. Għaliex kif tlabna fis-Salm responsirjali fejn għedna li ma nibżax mill-ħsara mulej għax int miegħi. Id-dlam fostna jeżisti. Smajna l-ewwel qari tar-rakkont fejn Susanna, tfajla innoċenti, ġiet akkużata mill-ħażen ta' 2 xjuħ. Għax il-ħażen jidher qed jirbaħ u d-dem tal-innoċenti kien jixxerret, għadu jixxerret fi żmienna u jkompli. Imma quddiem dawn it-traġedji jew opri ta' dlam biex ma ngħidx opri tal-ħażen tax-xitan, imma dejjem hemm id-dawl ta' Kristu li kapaċi irrebbaħ il-biża' ta' dlam tal-ħażen. Min jieħu sehem fiċ-ċelebrazzjoni tal-velja tal-Għid tibda fid-dlam. Għax il-Lejt hija wkoll l-ikbar festa tal-Knisja Kattolika tal-insara kollha fejn niċċelebraw ir-reb ta' Kristu fuq id-dnub, fuq il-mewt u fuq il-ħażen. Iwa, ċ-ċelebrazzjoni ta' Sibt il-Għid tibda fid-dlam. U mbagħad il-Knisja tiġi mixħowla bl-ikbar dawl li jista' jkollha. U d-dawl mhux biss elettriku, imma d-dawl tagħna huwa il-awment ta' Kristu. U min jemmen li verament Kristu huwa għam, jgħix fid-dawl, jgħix fl-imħabba. Għax ukoll San Ġwan fil-Vanġelu tiegħu jgħidilna aħbar sabiħa illi nistgħu nikkonsidrawh ukoll bħala is-samari tal-Vanġelu għax xejn hekk. Alla tant ħab lid-dinja li batt lill-ibnu biex min jemmen fih ikollu l-ħajja. Għax Alla ma batx l-ibnu biex jikkondanna id-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. U din hija r-realtà tal-ħajja tagħna nisranija fid-dawl ta' Kristu. Imma mbagħad konkretament dan id-dawl ta' Kristu fejn narawh? Mhux permezz ta' tħabbira tal-kelma tiegħu, tal-Vanġelu, fejn iddawwal id-deċiżjonijiet tagħna, l-għażliet tagħna, l-orjentament tagħna tal-ħajja. Għax min jisma' l-kelma tagħha u jemmen fija jgħix fid-dawl, jgħix fil-verità.
Ġesu fid-diskussjoni li kellu mal-Farizej għallhom jien naf minn ġej u naf fejn sejjer. U aħna l-insara il-Vanġelu jgħallimna minn ġejjin, jiġifieri moħluqin bil-ħnina u l-mħabba ta' Alla biex ngħixu miegħu għal dejjem kemm hawnhekk f'din l-art u kemm fil-ġenna biex ngħixu dan id-dawl tal-imħabba tiegħu. Din hija l-verità, dan huwa id-dawl ta' Kristu. Allura quddiem kull tip ta' problema tal-ħajja, dbatija, inkomprensjoni, ftit djufija jew ħafna djufija li sta jkollna, jekk inħarsu lejn Kristu l-xogħol bħala id-dawl tagħna, bħala dak it-talim tal-verità li jurina x'inhi l-ħajja tagħna, allura anke dawk il-momenti diffiċli fil-ħajja inkunu nistgħu ngħixuhom b'ċerta serenità għax Alla id-dawl tagħna qiegħed magħna. Mhux għalhekk niċċelebraw is-sagramenti, għal dawk is-sinjali li l-Knisja tagħmel mill-Magħmudija sad-dilka tal-morda, jiġifieri tul ħajjitna kollha, għandna din il-preżenza tad-dawl f'ħajjitna. Imma jekk ikien hemm id-dawl u nagħlqu għajnejna għax irridu nibqgħu fid-dlam, jista' jiġru wkoll jekk aħna nwarbu lill-Alla ta' Ġesu Kristu. U għalax ngħid l-Alla ta' Ġesu Kristu? Għax kull bniedem għandu l-Alla tiegħu, l-idolu tiegħu, mbagħad ma nafx fejn jaslu, imma aħna għandna il-verità ta' Alla mħabba. Għalhekk Kristu ġie fid-dinja biex jurina dan id-dawl. Allura ikun gwaj għalina jekk aħna nagħlqu għajnejna, kif jgħid il-Malti, m'hemmx għama iktar minn dak li ma jridx jara. U ħafna drabi jista' jiġri li l-ħażen ta' madwarna jista' itellifna dan id-dawl. Ejjew nagħmlu kuraġġ, inħallu id-dawl tal-kelma t'Alla iddawalna biex kull ħin u kull mument ngħixu fil-preżenza tad-dawl ta' Alla li hija l-imħabba. Ħuti eżies, nitolbu l-Alla missirna biex jallimna nuru ħnina ma' xulxin, ħalli niksbu minn għandu il-ħnina u l-maħfra u ngħixu fid-dawl ta' Kristu ibna. Għall-Knisja midimba u għaddisa fl-istess ħin biex titlob l-insistenza id-don tal-maħfra għall-ulida nitolbu. Għal minu responsabbli mill-ġustizzja biex jaqdi dmiru bl-onestà u mingħajr ma jħares lejn wiċċ nitolbu. Għal familji li huma mifrudin minħabba nuqqas ta' qbil u ta' fedeltà jew kaġun ta' divorzju nitolbu. Għalina biex inqumu mid-dnub u nimxu fil-ferħ wara Kristu li huwa d-dawl ta' ħajjitna nitolbu. Bl-interċessjoni ta' Omna Marija ta' Pinu nitolbu għal dawk li jiġu hawnhekk jitolbuna biex nitolbu għalihom biex l-imħabba ta' Alla anke jistgħu jesperjenzjawha f'dak il-mument diffiċli meta aħna bid-batija kollha nafdaw fi ħnina ta' Alla nitolbu. Nitolbu għal ħutna mejtin, speċjalment għal Joseph Muscat li għalih qegħdin niċċelebraw din il-qudisa u ħutna kollha biex isibu il-dawl tal-eternità nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, il Signore Gesù con la sua incarnazione è venuto fra noi come luce della verità. Chiediamo il suo aiuto perché mai ci manca la luce vera della verità annunciata dal Vangelo. Nitolbu, preghiamo, smana, il resto ukoll it-tal personali tagħna.
u Alla missirna. Ibennek Ġesu ġe fid-dinja mhux biex jagħmel ħaq minna imma biex bih il-ħajja is-salva. Għati lilna midinbin imsejknin u id-don tal-maħfra biex ngħixu fid-dawl tal-verità u tal-ħelsien. Bi Kristu Siedna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubit tajtna dan il-ħobs li nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-inbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubit tajtna dal-inbit li nofrulek, frott ta' dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisralina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-mister li jista' kollu. Għatina nitolbuk mulej li aħna u niċċelebraw il-misteri qaddisa nofrulek bil-ferħ ir-ruħ tagħna imnatfa bit-takkis tal-isimna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nisukħa lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira ta' sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodurek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha jarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek meta bil-qawwa tal-arġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feċċet is-seta ta' Kristu msalla. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġu l-qaddisin infaħruk u f'erbir intennulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċitu. Ismawet u l-art u l-lija u l-glorja tiegħek. Osanna fil-oli tas-smawet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smawet. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs, ratti l-ħaj, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħaj tal-id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja, għax salib u l-mettijek inti fdejtna. Għalek aħna u namlu dan tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodurek ħajr, għax oġbuk tilana hawn qudiemek biex naħduk.
Mitċa kontra nitolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisew wieħed li jinna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministru u l-poplu li jien ksib talik. Ftakar fil-qaddej tiegħek Joseph Muscat li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Id-dawl li Ġesu jgħid li jurina l-imħabba ta' Alla u jgħidilna li huwa missierna. Jekk verament id-dawl waslilna din il-verità, naħseb ngħixu bħala aħwa bejnietna. Nitolbu allura kif jallimna. Missierna li inti f'ismawel jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fid-ġrib iżda ħriżna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi. La tħares lejn id-nubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slem u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil-xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf t'Alla neħki n-nubet tad-dinja. Ħaruf t'Alla n-nubet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf t'Alla n-nubet tad-dinja għatina il-paċi. Danu Ġesu il-veru dawl, danu l-ħaruf t'Alla li jneħħi n-nubet tad-dinja. Ħejjin aħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Ma jisfolix tkun is-saf tiegħek. Tgħid kelma waħda u ruħi tkun il-fejn. Il-ġisem ta' Kristu ħarisna l-ħajja ta' dejjem.
ġismek imqaddes min blaħmina ħarsib kienu l-ħafna tnubi tiegħi Ġesu tgħajjeb ħaferu Ġesu tiegħi ma rabbinilek sari parrax fuq spallejk kienu l-ħafna tnubi tiegħi Ġesu tgħajjeb ħaferu Nadorawk o Ġesu u nberkuk. Nitolbu. Is-sagramenti tiegħek mulej jimlewna bil-barka u l-qawwa għamel li bijom neħilsu dejjem mill-ġibdiet ħżina tagħna u nimxu wara Kristu, il-veru dawl tagħna, bi Kristu sidna. Qabel ma nirċievu l-barka tal-aħħar, ngħidu talba flimkien il-Madonna biex bil-interċessjoni tagħha nkunu nistgħu ngħixu dejjem fid-dawl tal-verità li hu l-Vanġelu li din jagħtina sigurezza ta' serenità quddiem il-problemi tal-ħajja. Fidi nitolbu flimkien. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirki inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina met-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Kienet